Bħalissa l-korpi dixxiplinati f'pajjiżna għandhom l-akbar numru fl-aħħar snin ta' klieb li għajnu fit-tfittxija. Tfittxija li tvarja minn dik għall-persuni sa' droga u splussiv. Meta saret il-preżentazzjoni ta' 4 klieb ġodda, il-Kummissarju tal-Pulizija Michael Kassar spjega kif bħalissa f'Malta hawn 33 kelb ta' dan it-tip. U l-4 German Shepherds li naqdu fis-sezzjoni tal-K9 tal-Pulizija inġibu mir-Repubblika Ċeka. Fl-istess ħin hemm numru ieħor li qed jingħataw it-taħriġ. Il-Ministru għall-Intern Carmelo Abela ddeskriva dan l-investiment bħala eżempju ċar ta' kif is-settur privat jikkontribwixxi mal-Gvern fil-ġlieda kontra droga. Dan fid-dawl li dan l-investiment sar grazzi għall appoġġ finanzjarju tal-Bank HSBC u tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Il-Ministru spjega kif l-aħħar 7 xhur dawn il-klieb ħadu sehem f'aktar minn 3200 ispezzjoni. 50% minnhom saru fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, fejn kull ronda ħadet madwar 4 sigħat. L-ispezzjonijiet spiss jgħinu wkoll biex tissaħħaħ ir-relazzjoni bejn il-kelb u l-handler tiegħu. Xhieda ta' dan huwa s-Surġent Chris Formosa. Kull handler ikollu l-kelb tiegħu li r-relazzjoni tagħhom tkun b'saħħitha ħafna ġifieri li jasal sa ċertu punt li ġifieri letteralment il-kelb jiġi parti mill-familja ta' dak il-handler. It-taħriġ huwa wieħed intensiv, iżda li jibda mill-aktar affarijiet bażiċi. L-ewwel il-handler ingħatalu kors ta' teorija ta' kif jitgħallem kelb, kif jaħsibha kelb u affarijiet pereżempju li jintaqa' magħhom kuljum bħal first aid. Wara kif jgħaddi dak il-fażi, jibda il-proċess tal-bonding fejn il-kelb jiġi familjari mal-handler tiegħu u vice versa. Biex wara dan kollu jibda l-proċess ta' speċjalizzazzjoni. Għandna dawk il-klieb li jintużaw għal protezzjoni, mbagħad għandna dawk il-klieb li jintużaw għal tiftix tal-esplosiv u l-klieb li jintużaw għat tiftix ta' droga.